kien fih riflessjoni umana. Jifieri riflessjoni li taqra il-ġrajja tal-bniedem ta' kull żmien. Meta nisma' din il-parabola tal-ibn il-ħali naqra l-ħajja tiegħi u l-ħajja tagħna eżis tiegħi. Dan il-bniedem dal-liben iż-żgħir kien qiegħed sewwa fid-dar ta' missieru. Kellu l-ġejt. Allura kellu il-mezzi biex jista' jgħix. Kellu l-armonija fil-familja u missieru uħuħ il-kbejr. Kellu it-tranquillità, is-serħan tal-moħħ, is-sigurtà. Għaw xi ħadd minna eżis tiegħi illi ma jixtieqx illi fil-ħajja tiegħu jew tagħha ikollu dan il-ġejt. Minkejja kollox però ġie mument fejn din il-persuna fettlilha tagħmel avventura. Użat il-libertà tagħha biex ħarġet mit-triq u għamlet l-avventura tagħha. U nafu x'ġara illi berbaq ġidu ħela ħajtu u sab ruħu fil-miżerja. U din ukoll hija l-istorja tagħna eżis tiegħi. Għaliex minkejja li aħna għandna dan il-patrimonju uman spiritwali, aħna wkoll ittentati u ġieli inċedu u jfettilna li nitfew wara spallajna din iċ-ċertezza dall-ambjent li fih nistgħu nikbru u ngħixu u naħlu mhux biss ġiedna imma ħajjitna. U ntikom żewġ eżempji. Aħna għandna dik li tissejjaħ id-dar komuni ta' ċertu valuri antikej imma dejjem ġodda. Valuri nifhem ħafna affarijiet. Ir-rispett lejn il-ħajja, pereżempju. Minnu l-bniedem, x'inhu iż-żwieġ, x'inhi l-familja. It-tqassejm tal-ġejt komuni. Imma intom tgħixu bħalej fid-dinja tal-lum u tintebħu illi aħna wkoll ittentati illi noħorġu minn din id-dar ta' dawn il-valuri ħalli nagħmlu avventuri oħrajn, ħalli nesploraw affarijiet ġodda u nsibu illi qegħdin naħlu ħajjitna imberbqu ġiedna. Intikom l-eżempju tal-ħajja tal-familja eżis tiegħi. Illum il-pjagi tal-familja mhux jonqsu qegħdin.
U waħda mir-raġuni hi l-infediltajiet u ġvieru. B'mod kapriċjuż. U hemm min ikun fid-dar tal-familja tiegħu imma ifettillu illi joħroġ minn din id-dar. U jitfa' wara spallejh il-valur tal-fedeltà, il-valur tal-għaqda fil-ħajja taż-żwieġ bil-familja. Mbagħad isejb illi ikun ħela ġidu u jkun ħela ħajtu. Jien għandi f'moħħi id-dar komuni reliġjuża tagħna issa. Ġifieri il-patrimonju Kristjan tagħna li huwa distint minn dik id-dar komuni tal-valuri li semmejtilkom, li huwa distint mid-dar konjugali li semmejna. Aħna eżistijaj għandna xorti kbira illi it-twemmin tagħna f'Ġesu Kristu żejjinna b'ħafna ġejt spiritwali. Imma anki hawnhekk maħniex ħielsa mit-tentazzjoni illi nemigraw f'reliġjonijiet oħrajn u ninnamraw minn esperjenzi reliġjużi oħrajn. U nsibu illi jiġrilna bħalma ġralu l-Ibn iż-Żgħir tal-parabola illi malajr nintebħu li nkunu waqajna f'ċerta miżerja. Quddiem din ir-realtà hemm xi tip ta' soluzzjoni ħbieb tiegħi. It-turning point ta' dan iż-żagħżugħ tal-Ibn iż-Żgħir skont it-tagħlim ta' San Girgor patrun tagħna tafu x'in kien? X'ħejn dan daħal fih innifsu. Hekk jgħid il-Vanġelu. Daħal fih innifsu. U San Girgor fit-tieni ktieb tad-dialogi tiegħu meta jirrakkunta fid-dialogu mad-diaknu Pietru l-istorja il-ħajja ta' Benedetto ta' Norcia, San Girgor jieħu din il-parabola tal-Ibn il-ħali biex jenna nifmu fejn kien it-turning point, is-sigriet tal-ħajja ta' Benedetto. Jgħid illi Benedetto kienet jagħmel esperjenza ta' ħajja axxetika, maqtuħ minn kulħadd. Imma sejħulu xi irħieb minn Varakro biex imur u jgħinhom jirriformaw irwieħhom. U Benedetto mar, Benedetto ta' Norcia. U x'imbeda jagħmel ir-riforma u ried li jerġa' jġib l-affarijiet f'posthom għax l-istorja dejjem storja. Ma femuhx. Mhux biss ma femuhx, imma ppruvaw saħansitra jivvelenawh. U San Girgor jgħid illi fl-istorja tiegħu li kienet l-injuranza ta' dawk il-patrijiet illi ma għarfux iħaltu tajjeb il-velenu għax kieku Benedetto kienu joqtluh. Benedetto jagħmel falliment f'dejn l-avventura u jerġa' lura lejn Subjaku. U hemmhekk San Girgor jgħid lil Pietru, Benedetto
għex fis-solitudni taħt id-dell tax-xewt il-kbir Ġesu Kristu. U daħal fih innifsu. Abere secum bil-Latin. Daħal fih innifsu. Imbagħad San Grigor jgħidlu lil Pietru, fimtni Pietru. U Pietru d-diaknu qallu ma fimtek xejn. U fattilli nagħmlilkom id-domanda, qegħdin tifhmuni x'qed ngħid, ħbib tiegħi. Is-solitudni illi skont Nilu wieħed mill-padres ta' Nċira jgħid li s-solitudni hija l-om tal-ħajja monastika awtentika. U jien ngħid is-solitudni hija l-om tal-ħajja nisranija umana awtentika. Għaliex il-prinċipju li wieħed jidħol fih innifsu, li wieħed jidħol f'qalbu dik li jsejħula l-interjorità, xi ħaġa li llum diffiċli biex aħna napprezzawha, peress li ma nistgħux ngħaddu mument weħidna għaliex il-ħin kollu rridu nikkomunikaw ma ta' madwarna. Il-prinċipju ta' l-interjorità li wieħed jidħol fih innifsu huwa l-ewwel pass f'dik li tissejjaħ il-pedagoġija ta' San Grigor. Ġifieri it-tagħlim ta' San Grigor jitlaq minn din ir-regola illi wieħed jidħol fih innifsu. San Grigor ispirat minn dik il-parabola illi għadna kif smajna tal-Ibn il-Ħali. Diffiċli li aħna insibu ħin fi skiet. Iskiet u s-solitudni imurru ħafna fl-imkien. Għax kif jgħid wieħed għarif Pascal fil-ħsibijiet tiegħu, is-solitudni tbażżana. Għax is-solitudni tikxfilna l-għawar. Is-solitudni tikxfilna id-difetti tagħna. U aħna nibżew nagħmlu dak il-pellegrinaġġ intern, imma ara llum kulħadd irid jimxi u ħaġa sabiħa. Imma il-mixej il-barra minnek huwa ħafejf. Il-mixja tqila hija l-mixja interjuri li intu jien ninżlu fil-profondità tagħna. Ħalli hemmhekk narfu lilna nfusna. Ħalli hemmhekk niltaqgħu mal-Ħallieq. Imma dak il-pellegrinaġġ jaqtalna qalbna għaliex nistgħu niskopru ċertu sorpriżi, ċertu wuċuħ illi ma nixtiequx niltaqgħu magħhom. Hekk għamel Liben iż-Żgħir wara dik l-esperjenza diżastruża. Hekk għamel Benedetto ta' Norċja. Eżistijaj. Għamel dak il-lej. San Bernard qiegħed fil-lista. It-tielet missier tal-Medjuevu tal-Occident. Dan kienu nies kbar ta' San Bernard ta' Chiaravalle. Wara l-istorja tgħid li wara San Grigor
wara Benedetto ta' Norcia, San Bernard huwa t-tielet missier taċ-ċiviltà tagħna f'Ġieħ Kemem. San Bernard ukoll juża espressjoni tixbaħ il-din ta' San Grigor, tixbaħ il-din tal-Vanġelu. Revertere domum, erġa' lura lejn id-dar tiegħek. Bħalma għamel dak iż-żgħir, erġa' lura lejn dar missierek. Erġa' lura lejn dik id-dar komuni li semmejna, lejn dik id-dar konjugali tiegħek, lejn dik id-dar reliġjuża, il-Knisja tiegħek. U il-Papa Giovanni Paolo it-tieni l-Mqaddejs meta tana fil-bidu tal-millenju, it-terzo millenju advenjente, jgħid li wieħed mid-dnubiet gravi tal-umanità tal-lum hija propju l-inkapaċità li l-bniedem jidħol fih innifsu. Li l-bniedem jagħmel id-discerniment, kelma forsi tqila, imma f'kliem sempliċi tfisser tidħol fik innifsek. Dnub gravi tal-umanità tal-lum. Allura bir-raġun, id-djaknu Pietru ma setax jifhmu lil San Grigor meta qallu illi Benedetto irritorna minn dak il-falliment ta' dik ir-riforma u sab lilu nnifsu fis-solitudni għaddell tax-xut il-kbir Ġesu Kristu. U allura jkompli jispjegalu fid-dialogu San Grigor xi tfisser tidħol fik innifsek, xi tfisser revertere domum, xi tfisser li tagħmel dan il-discerniment. U jtieħ tliet pariri. Qallu Benedetto meta kien fis-solitudni għaraf lilu nnifsu, u ra x'kien hemm fih illi ibedu minn dik l-għaġna li kien taħ Alla. Dak Alla li ħalaqna fuq immaġini tiegħu. Jgħidlu Benedetto fis-solitudni meta daħal fih innifsu seta jaraf li maħsibijiet u azzjonijiet tiegħu kienu jikkontrastaw ma dak li jrid Alla. U t-tielet, San Benedetto dejjem fi kliem San Grigor meta daħal fih innifsu induna li mhux biss hu jgħix fil-preżenza tal-Alla imma li hu amara ta' Alla. Xi ġmiel ħbib tiegħi. Dan hu l-patrimonju reliġjuż li qedtilkom aħna forsi traskurajnieh. Aħna mhux biss ngħixu fil-preżenza tal-Alla, imma Alla jammar fina. U mbagħad San Grigor jgħidlu li djaknu qed tara kejf din is-solitudni dilli daħal fih innifsu bħalma għamel liben iż-żejt tal-parabola iffurmat sawret lil Benedetto ta' Norcia. U eżistijaj dan ukoll li jiena nipproponi f'dan ir-randan imqaddes lill-Knisja tagħna fid-dawl tal-Vanġelu, fid-dawl tat-tgħalejn ta' din il-minjera ta' tgħalejn li għandu San Grigor patrun tagħna. Għax kif edna aħna maħniex aħjar
mill-liben iż-żgħir tal-parabola. Aħna għandna kollox, imma dak il-kollox nistgħu ma napprezzawx u nixxenqu għal avventuri oħrajn. Imberbqu ġietna u ħajjitna u nsibu rwieħna fil-miżerja. Is-sigretu li aħna nidħlu fina infusna. U m'għandniex nibżgħu jekk niskopru li aħna miżeri, li aħna vojta, li aħna dbattalna mill-ġittana. U hawnhekk nikkwota lil San Bernard. San Bernard jgħid li huwa biss meta l-bniedem jintebaħ bil-miżerja, bil-miskinità tiegħu illi jista' jagħmel esperjenza tal-miżerikordja ta' Alla. Nerġa' ntinnilkom qed kemm il-darba. Xi tfisser li Alla tagħna huwa miżerikordjuż? Żewġ kelmiet, miżerja u kordja. Li Alla għandu għal qalbu il-miżerja tiegħek u tiegħi. U allura jien, jgħid San Bernard, meta jien nidħol dak il-pellegrinaġġ interjuri, il-prinċipju tal-pedagoġija ta' San Grigor, illi nidħol fija nnifsi, ninżel fil-profondità tiegħi, ma nieħux qata, niltaqa' mal-miżerja tiegħi, mad-dnub tiegħi, biex nuża din il-kelma tat-teoloġija, għaliex dak il-ħin jiena naraf kemm kbira il-qalb ta' Alla, il-miżerikordja ta' Alla. Din is-sena tal-ħniena eżisti. San Grigor jgħid illi hemm żewġ konsegwenzi ta' din il-ħajja tas-solitudni interjuri. L-ewwel nett li l-bniedem japprezza iktar il-ħajja tat-talb, il-ħajja tat-talb. Jiġini l-appetejt ngħid iktar minn daqshekk fiċ-ċirkustanzi li jgħixna dan l-aħħar. Ngħid biss li jiena komplejt nintebaħ kemm il-Knisja tagħna ma tapprezzax it-talb. Kemm ħafna minn ħutna tilfu xi tfisser it-talb. Meta rreddu kolawna għax tlabna għax-xita. San Grigor jgħid hekk. Il-bniedem li jitlob jimmerita illi jirċievi mingħand Alla dak li Alla sa minn dejjem iddeċieda li jagħti lill-bniedem. Il-bniedem li jitlob jimmerita illi jirċievi mingħand Alla dak li Alla fl-omnisċenza tiegħu ikun iddeċieda li ħajjati lill-bniedem. Imma l-bniedem permezz tat-talb mhux ibiddel il-fehma tal-Alla, imma niddisponu lilna nfusna eżisti. U l-istorja ta' San Grigor aħna nafuha. Illi sew meta kien ambaxxatur f'Kostantinopoli, anke meta mbagħad ġie msejjaħ fuq is-sede ta' Pietru, kemm kien jiddispjaċih li m'għandux ħejn biżżejjed biex jitlob. Kemm kien jilmenta li ma kellux spazju għal din is-solitudni biex ikompli jidħol fih innifsu bibtiegħi. It-tieni punt li jsemmi San Grigor hija illi l-bniedem li jitlob
il-bniedem tal-ħajja interjuri, il-bniedem li jkun skopra li hemm Alla fih bħal Benedetto, allura ikun differenti mill-bnedmin l-oħrajn. U l-ħajja tiegħu tkun rikjam, tkun sejħa għall-oħrajn biex jistaqsuh x'inhu s-segriet ta' ħajtu. U kemm jiswa dan il-parejr fid-dinja tal-lum eżistijaj, fejn il-bniedem bħal liben iż-żgħir telaq il-barra mid-dar tal-missier tas-sema. U għandu bżonn ta' xhieda bħal dawn. Ġifieri tiegħek u tiegħi illi nidħlu f'din l-ħajja interjuri u bil-ħbiberija tagħna ma' Alla aħna nagħtu xhieda ta' ħajja differenti. Il-Papa Pawlu VI isejjaħ din il-karatteristika tal-monakizmu bħala fraternità komplementari. Fraternità komplementari. Fis-sens li in-nisrani jista' joffri dejn lejt tal-ħbiberija u jidħol fid-dialogu mad-dinja li jgħid mingħajr Alla. Kemm hu prinċipju illi narah jgħod anke għall pastorali ta' żmienna. Ġifieri il-Knisja allura intu jien jekk nidħlu f'din l-ħajja interjuri, aħna nistgħu noffru din il-fraternità komplementari lid-dinja tal-lum. Li hija tikkuntrasta b'qatih mal-Vanġelu fl-idejat tagħha, fil-proġetti tagħha. Ma m'għandniex neqtew qalbna. Għaliex jekk aħna npoġġu lilna nfusna f'dan id-dialogu mad-dinja ta' madwarna, frott ta' dik l-esperjenza ta' ħajja interjuri, aħna nistgħu wkoll nikkonvinċu illi fid-dar ta' missierna hemm ġejt illi jixraq lil kull bniedem. U allura meta tisemgħu ċertu argumenti, meta tisemgħu b'ċertu deċiżjonijiet, poplu tal-Alla, teqtewx qalbkom. Jiena għandi fiduċja kbira. Għandi fiduċja kbira illi aħna nistgħu nagħmlu differenza. Imma biex nagħmlu differenza rridu nitolbu l-Ispirtu Santu jenna biex aħna nkunu dawk li nidħlu fina nfusna u niskopru il-preżenza ta' Alla. Eżisti. Dawn huma l-ftit ħsibijiet illi rriflettej dwarhom f'dawn il-jiem bi preparazzjoni għal din il-festa sabiħa ta' dalodu. San Grigor jgħid aħna kollha monaċi. Tgħidu li ma dak għall-patrijiet kien qed jgħid minuta. Il-kelma Monaco ġejja mill-Grek li tfisser bniedem unit, hemm l-unità fina. Li maħniex bnedmejn skizofreniċi, ngħidu mod u nagħmlu ieħor. Naħseb mod u ngħix mod ieħor. Kemm sabiħa kieku aħna tassew nieħdu dan il-parejr ta' San Grigor li nkunu fl-ispirtu monakali. Jifir li aħna nkunu persuna sħiħa u biex nkunu persuna sħiħa irridu nigganċjaw inqabdu mal-ħallieq. Inqabdu ma' Ġesu Kristu li San Grigor sejjaħlu l-Ġesu Kristu Alla ħallieq. Interessanti din. San Grigor lil Kristu jgħidlu Alla ħallieq għax jerġa' joħloq mill-ġdejt bil-mewt u l-qawmin tiegħu. Dak argument ieħor. Imma biex aħna jkollna din l-uniċità, din l-għaqda fina,
hemm bżonn bibtiej nagħmlu bħal liben iż-żejt tal-porabbola illi nidħlu fina nfusna. Ikun infaħar Ġesu Kristu.